Iż-żożija tiegħi kienet qalba jew ħanajtek imħarbta. U fost il-varjetà ta' drogi li kont nieħu l-LSD, hija droga psikadelika, ġifier droga perikoluża ħafna li taħdem fuq il-moħħ u tipproduċi ħafna alluċinazzjonijiet. Darba kont ma' ħabib tiegħi u fettilna nieħdu doża qawwija u affettwatna ħażin ħafna. Fil-fatt infridna ma' xulxin, dan bl-affarijiet li beda jgħidu jagħmel in-nies ċemplu l-pulizija u spiċċa Mount Carmel fejn baqa' snin twal hemmhekk. Jiena sabni ħabib tiegħi u ħadni d-dar tiegħu u dak li jagħmel insomma reġa' ġabni lura f'sensija, fir-realtà. Dan ġara xi 30 sena ħafna ilu. U l-da ma konx intaqa' miegħu ħafna ta' spiss, jiena x'kien jiġi kultant il-ħanut meta kien ikollu xi kawża l-qorti, jiġifieri kien jgħaddi kellimni u nnotajt ħaġa. Xi drabi meta kien jiġi bonġu, orrajt kollox sew kif insejjer, naqgħod klim mbagħad ngħidlu ħankompli għax kont ġol. U drabi oħra meta kien jiġi kont nieħu pjaċir bih nagħnqu dan u taf inti l-attitudni tiegħi kienet tkun differenti. U għattila għala kultant jien l-attitudni tiegħi ma' dan kienet tkun qisha birda u drabi oħra tant kienet tkun daqshekk taħraq ħanajdlek. U raġuni ndunajt x'kienet, id-drabi li kienet tkun taħraq kienet meta niftakar li dan realment salva li ħajti. Li dan dak li għamel biddilli direzzjoni ta' ħajti. Li kieku jiena llum minix qiegħda u m'għandix familja imma ninsab fi sptar mentali. Meta kont nirrealizza dik, l-attitudni tiegħi lejn dal-ħabib tiegħi kienet tinbidel. Dan hu l-iskop tal-ikla tal-mulej. L-ikla tal-mulej tfakkarna f'dak li salvana. Li salvana bil-limit għalina. U mhux biss suppost tfakkarna, imma allura la tfakkarna suppost tbidlilna l-attitudni tagħna lejh. Jekk aħna qegħdin ngħixu forsi b'mod biered, ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu hija bierda, nintaqgħu miegħu nitkellmu fit-tal forsi fil-qari l-ikla tal-mulej suppost terġa' tfakkarna. Dak salvak. U allura tqanqalna u dak il-bruda suppost tinbidel f'imħabba taħra, f'qalb tħabbat għalih. Nixtieqkom tagħmlu riflessjoni. Immaġinaw li kieku dal ħabib tiegħi jien ġibtu għaw ħdejja u nintroduċih. Alright, ngħidilkom ismara dan għamel dawk l-affarijiet kollha miegħi insomma bismu eċetera. Ovvjament ħafna minnkom tieħdu grazzja miegħu, u forsi tibdew tikkomunikaw miegħu fuq Facebook u ssiru ta' fuq, xi wħud minnkom tistidnu id-dar, mu titlu f'din relazzjoni forsi anke inti ma' miegħu. Però ma tkomx ħaġa li għandi jien. Li salva dak, mhux lilkom. Issiru tafu kemm issiru ta' fuq, tħobbuh kemm tħobbuh, tintaqgħu miegħu kemm tintaqgħu miegħu u tkellmu kemm tkellmuh, ma għandkomx dak li għandi jien. Għandkom ħafna, però li dak salva. Għalfejn qed ngħidilkom hekk. Għaliex nistaqsikom mistoqsija wkoll illum. Mhix ħa nistaqsikom iltqajtux ma' Ġesu, mhux ħa nistaqsikom titkellmux ma' Ġesu, mhux ħa nistaqsikom tammirawx il-Ġesu, ew tqisuhx bħala persuna speċjali jew Alla. Però ħa nsaqsikom salvakom Ġesu. Salvak lilek Ġesu. Tista' tgħid kif jien ngħid għal dal-ħabib tiegħi dan salvani. Tiftakar il-ġurnata jien ma ninsija qatt. M'għandix dubju tajt salvani dejjem ma salvanix int. Tiftakar dik il-ġurnata fejn b'ċertezza taf li hemm min f'Ġesu tajtu dnubietek u ħadhom u allura dakinhar u salva lilek. Jekk le nistiednek biex illum tkun dik il-ġurnata, biex illum inti tindem mid-dnubietek, tafda fih, temmen fih, ħajsalvak. Jekk hu allura ħalli din l-ikla s-servi ta' tifkira, mhux biss, ħalli din l-ikla wkoll is-servi ta' tqanqila biex minn hawnhekk toħroġ determinat deċiża illi tħobbu is-servih
u taqdieħ u xandru baktar ħeġġa milli kont qed tagħmel forsi fil-passat. Amen.